Hej, illum għandna storja mill-bawxati ta' Mario. Mario hu l-ikla pastizzi, miktuba minn Ursula Borch. Mario kien iħobb l-ikel kollu, imma l-ikla favorita tiegħu kienet ikla pastizzi milli kienet tagħmel ommu. Dawn ma kienx tagħmelhom ta' spiss għax kienu jieħdula ħafna ħin. Kienet tagħmel mhux ħażin għax kulħadd kien iħobbhom, iżda tagħmel kemm tagħmel kollha kienu jisparixxu. Kienet ġurnata xitwija u peress li omm Mario ma tantx setgħet tagħmel xogħol fuq barra, hija ddeċidiet li tagħmel il-pastizzi. L-affarijiet li kellha bżonn kienu diġà għandha għax kienet ilha taħseb biex tagħmelhom. Tqiq, butir u xaħam għall-aġina, ġbejniet friski u bajt għall-milli. L-aġina kien fiha biċċa xogħol, għalhekk omm Mario kienet tilħaq tipprepara l-milli sakemm toqgħod l-aġina. Taffeċ il-ġbejniet friski, tħabbat il-bajt, titfa' l-bżar u l-melħ u tħawwat kollox f'daqqa. Wara tidlek it-turtieri kbar bil-butir u tqabbad il-forn. Tqatta' l-aġina f'biċċiet żgħar, tiftaħha u tagħmlilha l-milli. Tagħmilhom forma ta' pastizzi u tpoġġihom fuq it-turtiera. Malli jkollha waħda lesta titfaħħa fil-forn u sakemm issir tilħaq tlesti oħra. U għejd li xriħa tibda ħirġa minn ġol forn li timla d-dar kollha briħat fuq ta' pastizzi. Is-soltu Mario kien ikun l-iskola u x'in ikun ġej lura kien ixomm ir-riħa meta jkun għadu fit-triq. Kien jidħol jiġri jgħajjat, "Ma, għamilt il-pastizzi kemm ifuħu, nista' nieħu 2 issa?" Iva, tista' imma 2 biss issa u mhux toħodhom kollha. U Mario kien jieħu 2 pastizzi u kikraħ kafè li kienu jinżlulu għasel. F'din il-ġurnata ma kellux skola. X'inra li l-ommu tipprepara l-affarijiet tal-pastizzi tgħid kemm feraħ. Ser tagħmel il-pastizzi ma staqsija. Mhux qiegħed tarani nipprepara. Issa toqgħod saqajja tellifni, mur għamel xi ħaġa u ħallini bi kwieti ħanlesti. Mario telaq fil-kamra tiegħu u qatt jilgħab waħdu. Imma malli beda jxomm ir-riħa tal-pastizzi ħirġa mill-forn ma felaħx iżjed u telaq ħdejn ommu fil-kċina. X'ġejt tagħmel? Metlekx biex ma tersaqlix l-hawn qabel inkun lesta? Għandek lesti ma, ħanieħu wieħed għax qed immut bil-ġuħ. U tant beda jeqret li ommu tagħtu wieħed biex teħles minnu. X'in sar kollox ġabrithom kollha fil-forn mitfi ħalli jibqgħu sħana u marret tkompli l-faċendi. Malli ra li ommu kienet ħarġet mill-kċina, Mario daħal inkiss, fetaħ il-forn u ħataf 2 pastizzi u telaq jiġri fil-kamra tiegħu biex jikollhom fil-kwiet. X'in sar nofsinhar, il-familja kollha nġabret għall-ikel u kulħadd kien ikla pastizzi. Kien baqa' l-filgħaxija wkoll u omm Mario kellha moħħha mistrieħ li l-ikel ta' filgħaxija kien lest. Imma Mario ma kienx xeba. Wara xi sija reġa' mar fil-kċina u ħa 2 pastizzi oħra u sa filgħaxija ftit kien kważi kilhom kollha. X'in filgħaxija ommu marret toħroġ il-pastizzi biex jikluhom, baqgħet skantata tħares għax li 3 pastizzi ma kienx baqa'. Fejn kienu sparixxew? Jew min kien kilhom kollha? Telqet tiġri fil-kamra ta' Mario sabitu hemm mawweġ bi wġieħ ta' żaq fuq is-sodda. X'jiġralek? Jaqgħu kilt il-pastizzi kważi kollha li kien baqa'? U aħna x'se niklu issa? U qiegħda tuġak żaqek jaqgħu? Tajjeb, ħalli darb'oħra titgħallem u ma tkunx daqshekk żaqqiq u ma taħseb ħadd li żaqek. Ommu marret lura fil-kċina ħalli tara x'se tagħmel biex jieklu u Mario baqa' blu ġieħ ta' żaqsa filgħodu. Imma t-tagħlim ma ħada. Darb'oħra ma reġax tħanżer u ħaseb ħadd ieħor u mhux f'żaqqu biss. Lura intom bħal Mario, tħobbuhom il-pastizzi? Ħanaraw darb'oħra x'se jagħmel Mario fil-praspar tiegħu.